trattaw issa il-kultura u fil-fat Caroline Tonna palma tamel ta' kull ġimgħa ser tkun qed tlaqgħana din id-darba ma' Kenneth Zammit Tabona li huwa d-direttur artistiku tal-Festival Internazzjonali tal-Barokk illi dan jidher li qiegħed jinżel tajjeb mal-Maltin. Ħa naraw eżattament x'kellu xi jgħid is-Sur Zammit Tabona lil Caroline Tonna. Nsellmilkom, illum TVAM qed iwassilkom servizz mill-Pro Cathedral ta' San Paul li huwa katedral Anglikan. U miegħi għandi il-direttur artistiku tal-Festival tal-Mużika Barokka, Kenneth Zammit Tabona. Kenneth, propju għażilna llum din dan il-katedral il għaliex se jsiru tliet attivitajiet biss. Tista' semmi xi wħud? L-iktar importanti huwa il-Vespers ta' Monteverdi ta' 1610 tal-Beata Verġine Marija kif jsejħulhom. Dan se jkun eżegwit mill-ensemble il-ġdid, tista' tgħid, li huwa parti integrali tal-festival. Kull festival barokk, kważi kull festival barokk li hemm fl-Ewropa, għandu l-ensemble tiegħu. L-ensemble x'ngħidu bih l-orkestrina. L-orkestra barokka mhijiex kbira, 16 to 18 people, ġifiri kienu daw kienu jidoqqu knisja mbagħad palazz mbagħad ċosala, eċċa. Allura kellhom jikunu kollox lightweight and eha morru sort of thing. Allura ħaġa bħal di kienet tkun eżegwita ġo knisja la u palazz lem, eċċa. Il-post li fej qegħdin huwa importantissimu fil-storja tal-Belt. Dan il-katedral mhuwiex tal-stil u tal-epoka barokka, imma iktar ottoċenteska. Imma għandha xi ħaġa importantissima. Il-ħaġa importantissima huwa l-orgni. Li l-orgni huwa ta' 1684 ġi mibni, għax orgni jkun mibni, l-Ingilterra 1684 li jgħidu il-papa tal-organ builders Ingliżi li huwa Father Smith jgħidulu. Dan ġi mibgħut Malta fin-nofs is-seklu 18, 1850. Li mbagħad kien impoġġa hawnhekk. Hawnhekk kien hawn tliet ristorazzjonijiet, waħda li għaddejja bħalissa. L-orgni kif qed narawha hija kif tgħid qed tkun restawrata u se tkun lesta għal Barock Festival li ġej fit 2015. Allura ġifieri jien eċitat ħafna l-orgni kif inhi, hija kif tgħid meta doq fuq hija l-uniku orgni f'Malta ta' dik il-sena u dik l-istil. In-novità oħra fil-programm hija l-parodija ta' l-opra. X'se jkun hemm differenti fiha din? Di ħaġa ġdida għal Malta. Miex ħaġa ġdida bħala ġeneru. Dan Jean-Philippe Rameau li huwa il-250th anniversary anniversario tiegħu. Meta kellu 50 sena ddeċida jikkompon l-ewwel opera tiegħu li kienet di dan biex jaħsibha. Tant kienet suċċess li dan Charles Simon Favar għamel parodija il-Franċiżi ta' kif inhuma ġifieri dejjem kif tgħid jieħdu kollox biċċajt. U din il-parodija kienet suċċess enormi, suċċess daqs l-opra ġifieri. Allura din il-parodija ta' din l-opra se tkun eżegwita fit-Teatru Manuel fuq palk ġo palk. Il-palk kien ġi mibni Pariġi bil-marionetti, bil-puppets. Life size li kienu mamulin Praga. U se tkun il-premier se tkun għaw Malta. Il-produzzjoni hija tal-Centre de Musique de Baroque de Versailles. Versailles
Isima maħħa ġifiri il-prestigju tal-palazz tal-resole ġifiri nisaponi ħadd ma jista' jgħaddih ġifiri bdejna kważi bdejna at the deep end kif tgħidu jiena dejjem nissorprendi ruħi il-rispons mhux ta' Malta biss imma ant internazzjonali għal dal-festival. Li entitajiet pal Versailles jikunu interessati biex jamlu affarijiet għaw Malta hija l-veru ħaġa għalina li hija ta' unur. Kenet, intom kol ħsibtu għal-udjenza żgħira. X'hemm attfal bħala mużika barokka? Dis-sena iddeċidejt biex nagħmel tliet ħdud. Il-ħdud, għaliex il-ħdud huma fejn nagħmlu aħna il-serja tat-toj-toj. Allura il-ħadd fil-għodu u wara l-offsinar ikun hemm dawn il-performances tat-toj-toj speċjali. Li hu speċjali wkoll u inti semmejt l-opra ta' Rameau u ta' Favar li fil-ħadd 12 ta' Jannar wara l-offsinar se jkun hemm matine. Għalli ġifiri tibda l-opra tibda fil-ħamsa ta' fil-għaxija. Allora dik ideali għal tfal tal-iskola, ecc., ecc., jiġu jagħmlu family day, family afternoon. Ukoll għandna it-tnejn fil-għodu fit-13 ta' Jannar, it-tnejn fil-għodu se jkollna performance speċjali għal school children ta' Malta għawdex kollha. Aħna qegħdin kif tajt in-negotiation mal-Ministeru tal-Edukazzjoni biex jkun hemm 500 tifel u tifla minn skejjel tal-gvern Malta għawdex selezzjonati biex jiġu jaraw din il-performance. Nirringrazzjak Kenneth u jina nħeġġeġ id-dakolla li semgħu fuq il-Festival Barokk biex jiġu u jattendu waħda mill-attivitajiet żbieħ bejn l-10 u 26 ta' Jannar. Dan il-festival jagħti poġġi l-Malta propju fuq il-mappa internazzjonali kulturali.